L-eks deputat nazzjonalista u avukat ta' Repubblika Jason Azzopardi ma jafx jissorprendi għall-ipokresija grassa tiegħu. Din id-darba reġa' għamilha billi rikeb fuq każ fortunat ta' tfajla ta' 15-il sena u l-familja tagħha li ġiet attakkata minn grupp ta' żgħażagħ sempliċiment biex jikseb kapital fin-negattività sintomatika tiegħu kontra dak kollu li jiċċaqlaq taħt Gvern Laburista. Fil-każ li din il-ġimgħa bdew proċeduri kriminali kontra żagħżugħ ta' 21 sena wara aggressjoni bl-armi fuq it-tfajla li Azzopardi qed jiddefendiha fil-qorti bħala parte ċivile, il-perċimes tal-Blue Heroes kritika lill-Gvern għax ma jistgħux jittieħdu passi kriminali wkoll kontra tfajla oħra li kienet ukoll involuta minħabba li għad għandha 13-il sena. Biċ-ċiniżmu soltu tiegħu, l-Avukat ta' Repubblika kiteb fuq il-medja soċjali fejn qalli l-poplu biex jirringrazzja lill-Gvern għax 10 snin ilu olla l-età tar-responsabilità kriminali minn 12 għal 14-il sena. Minkejja dan ir-riċerka sempliċi ta' One News sabet li fl-2014 meta tressa abbozz ta' liġi mill-Gvern Laburista biex tinbidel il-liġi, l-istess Azzopardi kien ivvota favur l-istess bidla. Il-liġi l-antika kienet ukoll tiġi kritikata mill-Kunsill ta' Drittijiet tal-Bniedem ta' Ġnus Mawda għax kienet tiddikjara li l-età ta' 12-il sena kienet wisq baxxa. Azzopardi li issa qed jikkritika din il-bidla dak iż-żmien kien membru parlamentari u mhux biss ma ħax sehem fid-dibattitu parlamentari fl-istadju ta' tieni qari u lanqas ipparteċipa fl-istadju ta' kumitat. Biex taxxa l-emendi proposti għaddew nemkon li jfisser li kemm il-Gvern kif ukoll l-Oppożizzjoni vvutaw b'mod unanimu biex tinbidel il-liġi u allura Jason Azzopardi bħala deputat approva l-istess bdil fil-liġi, xi ħaġa li Azzopardi llum mhuwiex jgħid u kif jidher lanqas qal b'dan kollu lill-familja tal-istess tfajla li llum nassumu qed iżommilhom il-flus biex jirrappreżenthom fil-qorti. Dan anke jekk ukoll talab il-permess tagħhom biex juża il-każ fuq il-medja soċjali u jagħmel kapital minnu. Prova oħra ċara tal-ipokresija tal-Partit Nazzjonalista u l-frijej tiegħu, inkluż Azzopardi, li hu l-perċimes fl-establishment nazzjonalista u prim responsabbli biex tpoġġa Bernard Grech bħala kap 4 snin ilu.